Il-Partit Nazzjonalista jkompli bit-taħriġ tal-kandidati li se jikkontestaw l-elezzjonijiet tal-Kunsill Lokali fil-25 ta' Mejju li ġej. Qed inħabtu l-bibien biex inwasslu l-messaġġ li aħna l-partit tan-nies u li interessana minn dak li qed jolqot il-ħajja tagħhom ta' kuljum. Hekk qal il-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija meta indirizza l-istess seminar. Adrian Delija qal li l-familji Maltin u Għawċin qegħdin jaffaċċjaw bosta diffikultajiet speċjalment minħabba n-nuqqas ta' ppjanar mill-gvern u minħabba tkabbir tal-popolazzjoni bla rażan. Huwa qal li mhux biss żdied il-faqar iżda l-middle class mhix tlaħħaq mal-prezzijiet dejjem jiżdiedu tal-ikel u tal-prodotti essenzjali. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija temm id-diskors tiegħu b'appell lill-kandidati. We are doing the right thing. U l-affarijiet it-tajbin ma jitkejlux bil-voti, ma jitkejlux bis-surveys, imma jitkejlu bis-sodisfazzjon li tidħol ġo familja u tara titħaq, titbissem, għajnejha jixxelu għax qed tara persuna qudiema fil-politika illi qed taħdem għaliha u għaliha biss. Is-seminar kien indirizzat ukoll mis-Segretarju Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista Clyde Pooley li qal li l-kandidati tal-Partit Nazzjonalista għandhom jisimgħu u jirriflettu l-aspirazzjonijiet tan-nies fil-lokalitajiet tagħhom. Matul dan is-seminar li kien organizzat mill-Kulleġġ Kunsilliera Lokali tal-Partit Nazzjonalista, il-kandidati għall-elezzjonijiet lokali nataw taħriġ dwar l-użu tal-mezzi soċjali, il-preżenza online, l-etika u l-liġijiet elettorali u fost il-kellima l-indirizzaw is-seminar kien hemm il-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija, is-Segretarju Ġenerali Clyde Pooley, il-kellim tal-Oppożizzjoni għal Kunsilli Lokali Robert Kutajjar, id-Direttur tal-Kunsilli Lokali tal-Partit Nazzjonalista Charles Bonello, id-Direttur tal-Elkom Angelito Xiberras u l-President tal-Kulleġġ Kunsillieri Lokali tal-Partit Nazzjonalista Pier Portelli.